B'investiment ta' madwar €900,000 konfinanzjat minn fondi Ewropej tlesta x-xogħol fuq il-proġett tal-Mużew tat-Tunnara fil-Mellieħa. Dan l-investiment sar wara li 7 snin ilu l-istruttura tal-binja ta' żmien il-Kavallieri ġarbet xi ħsarat. Sar restawr u l-mużew inbidel f'ċentru għall-interpretazzjoni interattiva fejn il-viżitaturi jistgħu jaraw b'mod interattiv kif kien isir is-sajt tat-ton fl-imoddi. Bis-saħħa ta' dan l-investiment huwa stmat li se jkun hemm żieda ta' madwar 1,000 turist li jżuru dan il-mużew. Is-Sindku tal-Mellieħa Dario Vella qal li bis-saħħa ta' dan l-investiment din il-binja ingħatat id-dera li tixraq. Intqal kif dan huwa parti mill-wirt storiku li mhux biss se jitgawda mill-Martin, iżda anke mit-turisti. Grazzi wkoll għal dan il-proġett illum il-ġurnata jista' jitgawda mhux biss mill-poplu Malti jew kollu li jżur il-lokalità tal-Mellieħa, iżda wkoll mill-eluf ta' turisti li jżuru pajjiżna mod speċjali din il-lokalità mill-isbaħ. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet qal li bis-saħħa tal-Fondi Ewropej ġiet salvata binja storika. Permezz tal-Fondi Ewropej li 80% tal-ispiża totali ta' €5,000,000 ġejja mill-Fond tal-Iżvilupp Reġjonali Ewropew illi ser jara illi mhux biss il-Mellieħa tintuża għall-iskop turistiku tal-Awm, għal-Bajja tal-Adira, iżda anki biex it-turisti jiskopru il-ġojjelli sbieħ illi hawn f'din il-lokalità ta' Malta. Min-naħa tagħha s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli qalet li proġett bħal dan ikompli iżid il-valur storiku tal-lokalità. Impenjati sabiex inkomplu ingawdu postijiet storiċi bħal qed nawguraw illum il-Mużew tat-Tunnara u postijiet storiċi u dak kollu li huwa malbut mal-kultura u tradizzjonijiet Maltija ikompli jimxi minn ġenerazzjoni għall-oħra sabiex it-turisti Maltin Awċin ikomplu igawdu is-sabiħ u t-tajjeb li għandhom il-lokalitajiet tagħna.